Mill-ħlasijiet ta' ċitazzjonijiet l-Aġenzija tal-Infurzar Lokali il-Lesa tiddedika madwar €1,000,000 fis-sena biex isiru proġetti ambjentali, infrastrutturali, edukattivi u ta' restawr madwar Malta u Għawdex. B'investiment ta' €28,000 bħalissa qed isir proġett ta' restawr fuq l-istatwa antika ta' San George f'Ħal Qormi, tisbieħ fil-pjazza u qed isiru wkoll xogħlijiet fi sqaqien antiki. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru Byron Camilleri saħaq li l-flus li nġabru minn ksur tal-liġijiet mhux qed jidwarbu fil-ġenb iżda jingħataw lura lill-komunità. Il-flus li jinġabru permezz tat-taħrikiet li jsiru f'Malta u Għawdex qed jiġu investiti lura fil-komunitajiet li permezz tagħhom imbagħad ikunu jistgħu jgawdu il-familji Maltin u Għawġin. Il-Ministru Camilleri żied jgħid li ċ-ċitazzjonijiet m'għandhomx iservu ta' qaliħ għall-Gvern u qal li fi 3 snin se jkunu ntefqu €3,000,000. Minħa tiegħu is-Sindku ta' Ħal Qormi Renid Falzon tenna li proġetti ta' fejda bħal dawn qed isebbħu l-lokalitajiet Maltin. Huma tajjeb li konna fondi bħal dawn biex inkunu nistgħu nagħmlu proġetti simili biex inkomplu nsebbħu l-lokalitajiet tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.